Mela, Pier, grazzi tal-li oġbok li tagħmel dan l-intervent online illum, anke ma sarx tkun magħna. Ovvjament, Pier, nafu kemm tikteb għal website u ovvjament għandek opinjonijiet ovvjament fuq Juventus u fuq affarijiet li qegħdin jirrivolvu mal-Juventus. L-ewwel mistoqsija nixtieq nagħmilek hija li diġà iddiskutejnija f'dan il-podcast diġà llum. Taqbel mal-kunċett ta' plusvalenza, Pier? Ifimni naqbel sa ċertu punt. Naqbel sa ċertu punt, għaliex ejja ngħaddu fil-każ tal-Juventus. Fil-każ tal-Juventus peress li hija kwotata fil-borża. Allura bil-fors irid tirrikorri għal dawn il-famużi plusvalenzi għaliex tkun tittolli il-valur tal-azienda għax il-Juventus la qiegħda kwotata fil-borża hija azienda bħal kwalunkwe azienda li teżisti fin-negozju in ġenerali, jiġifieri bil-fors li tirrikorri għalihom. Issa mbagħad naturalment hemm wieħed xi ddiskuti fuqhom fid-dettall u huwa suġġett li fl-opinjoni tiegħi ma tistax issiblu l-ewwel nett m'hemmx liġi fuqu. U dik hija importanti għalhekk dan huwa l-ikbar mistieru illi l-Juventus ġew iġġudikati fuq xi ħaġa li ma teżistix liġi fuqha. Ġifieri minn hemmhekk jibda l-misteru l-kbir ta' din l-istorja kollha. Però anki kull azienda in ġenerali tista' tdaħħal fl-accounts plusvalenzi fis-sens hija mhux bħala cash, bħala valur ta' proprjetajiet, pereżempju, oġġetti posseduti mill-azienda mill-kumpanija. Li dawk jivvalorizzaw il-valur tal-kumpanija. Issa, qed li hemm argument ovvjament iktar komplikat xi jsir vera. Però kasib għal il-plusvalenza l-Juventus jużawhom mhux il-Juventus biss jużawhom. Ovvjament semmejt li kull azienda tagħmilha, kull klabb tal-futbol jagħmilha sewwa. U naħseb il-mistoqsija prinċipali allura qiegħda. Ġida isek iħinti għajt għalija, semmejta biċċa ftit żgħira ma nixtieq esprandi daqsxejn fuqha. L-opinjoni tiegħek dwar il-każ. Pier, kif ġifieri u x'wassal għalih ukoll. Il-każ tant huwa delikat u la taf minn fejn se taqbad tibda u laqas minn fejn se taqbad tispiċċa. Mela dan huwa każ kif qed tgħid inti illi kull klabb jirrikorri għalih. Kull klabb ġol-Italja żgur, jiġifieri ġol-Italja żgur. Però naturalment bħas-soltu huma il-Juventus il-ħaruf tas-sakrifiċċju. Issa jiena ħanitkellem straight, jiena min jaqra l-artikli tiegħi jiena l-abjad li milu abjad u l-iswed jiena Juventin fuq il-Juventin, jiġifieri nħobb il-Juventus daqs id-dawl ta' għajnejja kif jgħidu l-Maltin, jiġifieri però ġej mid-dinja tan-negozju jiġifieri daqsxejn idea f'management naħseb għandi daqsxejn idea żgħira għalkemm mhux f'dak il-kobor ta' azienda, però ejja nibdew mill-fatt għaliex wasalna saw. Mela noħduha minn żewġ naħat. Għaliex wasalna saw? Wasalna saw għaliex f'dawn l-aħħar snin mitluq jew mitkeċċija għax tkeċċija kienet ta' Marotta kif ktibt ħafna f'bosta artikli tiegħi, fl-opinjoni tiegħi Andrea Agnelli letteralment tilef il-kontroll tas-soċjetà fl-opinjoni tiegħi. Huwa fatt magħruf ma' kulħadd li Marotta waqaf mal-Juventus għaliex Andrea Agnelli ġie kważi meddet ngħid jien minn Fabio Paratici u Pavel Nedved fil-każ ta' Ronaldo fejn Marotta kellu question marks kbar dwar l-akkwist issa tgħidli min ma ħax gost b'Ronaldo. Jien l-ewwel wieħed tlajt il-ġenna meta akkustajna Ronaldo għalkemm kien avvanzat fi żmien imma Ronaldo jibqa' Ronaldo. U tagħna ma ngħidux. Però Marotta dak iż-żmien irraġuna kif kienu jirraġunaw meta kellna diriġenti bravi fuq dawn l-affarijiet, ħares fit-tul. Issa biex ngħidu kollox imbagħad inqala l-każ pandemija ġifieri ġie kollox ħażin. Però kif qed ngħidlek jiena fl-opinjoni tiegħi matluq ta' Marotta letteralment reħarriegni f'idejn bniedem ngħid jien illum il-ġurnata Fabio Paratici li kont nemmen
kważi li hu kien il-moħħ wara Beppe Marotta, mentri dana aġixxa illi letteralment fl-opinjoni tiegħi jiena b'mod nista' nsejjaħlu dilettantesk illi anki l-iċken supporter jinduna minn barra ma tix tkun bravu wisq biex kif kienet qed tiġi mmaniġjata l-Juventus f'deċiżjonijiet ta' akkwisti ta' ċessjonijiet ukoll minn hemm tibda tinduna li kien hemm xi ħaġa mhix tinkwadra. Issa mill-affarijiet li ħerġin dan il-bniedem irraġuna illi da kellu il-potenzjal tal-firma ġal-Juventus, jiġifieri jekk da filgħodu u għoġbu jonfoq għal mod tal-kelma 20 miljun fi plejer li jiswa 10-15, da qabad iffirma u dan u ġabu. Jiġifieri fil-fatt assistejna dawn is-snin għal ħafna deċiżjonijiet u akkwisti illi fl-opinjoni tiegħi ma kellhomx għalfejn nibdew mill-ewwel trasfura li saret pereżempju Aaron Ramsey. Aaron Ramsey kulħadd jaf xi plejer kien da dejjem imweġġa l-istorja tiegħu mal-Arsenal kienet tgħid dan mimli injuries u għax kien fil-transfer ġibnieh u tajnieh paga ta' 7 miljuni fis-sena. 7 miljuni fis-sena. Transfer hekk bħal Ramsey eżempju, mbagħad tara il-plusvalenzi nkella il-trasferimenti dubjużi li saru. Jiena li hija mistoqsija tiġi waħda, kien hemm strateġija jew ma kienx hemm. L-opinjoni tiegħek. Ma kienx hemm assolutament u dawn l-aħħar 3 snin u rewna bil-fatti kemm ma kienx hemm għaliex l-iskwadra min jidħol fid-dettall bħali forsi anki tattikament deret li kienet mibnija ħażin, deret li kienet għaliex pereżempju sempliċiment kif ġieli ktibt anke fl-artikli tiegħi min isegwini u nieħu pjaċir min jikkummenta forsi anki jekk ma taqbilx, mhux problema, għalhekk qegħdin għalhekk isiru dawn l-affarijiet, għalhekk inżommu l-grupp tal-klabb ħaj biex il-membri jikkummentaw u jagħtu l-opinjonijiet tagħhom. Pereżempju, sempliċiment mitluq tal-Lichtsteiner mill-beħ ta' Joao Cancelo u mitluq ta' Kwadwo Asamoah bqajna nillapazzaw letteralment bil-kelma Maltija nillapazzaw b'Deċiljo jew naħa jew oħra meta jilab għax dana jitlef 50 partita fis-sena. Jiġek id-dubju għadux mal-Juventus dan kultant. Osfor. Plus li jasarna il-Kwadrado. Għax li tagħmel sagrifiċċju u tagħmel season tilab bi Kwadrado mal-linja kollha nifhimha. Imma li tagħmel 3 snin le għax taf illi awtomatikament ma tix tkun ġenju wisq inti, ma tix tkun ġenju wisq illi dan qed jikber u jekk din is-sena ta' 100, is-sena d-dieħla ħajtik 70 u ta' wara ħajtik 50 jekk mhux 40. Biex issa Allegri stess qal li ma jistax jitlob il-Kwadrado dak li kien jitolbu snilu, prosit. Induna. Ġifieri, u jiena id-domanda tiegħi hija, mela ħdimna tant tajjeb, u qabel kulħadd bħas-soltu bil-Juventus Next Generation, bl-Under 23, bil-Primavera, hija possibbli jekk ma rridx nonfoq flus. Daqs dak talenti li hemm qed naraw pereżempju il-De Winter mal-Empoli, għamel logħba mal-Inter ta' veteran, ġifieri tgħidli differenti tilbes il-flok tal-Empoli u tilbes il-flok tal-Juventus darba u elf. Imma illum nieħu paċenzja, għada nieħu paċenzja għada ħajkolli l-frott żgur. Għaliex timijiet oħra barra speċjalment fil-Ġermanja jitilgħu ċertu plejers. Ibda minn Bayern Munich pereżempju. Għax Bayern Munich għandhom dik il-politika illi nagħmlu dak id-daqsxejn tartok kull sena nofqu l-flus iwa, imma fi plejer li naf li se jagħmel id-differenza, u mbagħad tista' tiżgara waħda mela le ħadd mhu ġenju, ħadd m'għandu garanzija, imma il-madwar jikkreah bi ftit xi ħaġa li konna nagħmlu fil-passat fi żmien Moġġi u Ġirawdu biex ngħiduha biċ-ċar. Aħna qed tifhimni, issa biex ngħaddi għax il-krema tad-diskors huwa hemmhekk fuq il-plusvalenz, fuq il-każ plusvalenzi, sa nerġa' ngħid
erġajna il-ħaruf tas-sagrifiċċju apparti jekk sarx ħażin jew jekk ma sarx il-ħażin, nerġa' ngħid liġi fuq il-plusvalenzi ma hemmx. Jiġifieri qatt smajtu x'imkien fid-dinja xi ħadd jiġi ġudikat, niġi ġudikat fuq xi ħaġa li m'hemmx liġi fuqha waħda. Mela dal-każ diġà nstema' u kulħadd ġie proxolt. Kien magħluq. Kollha. Alla jbierek, reġa' nfetaħ xi ħaġa li qatt ma ġrat. Alla jbierek ukoll id-deċiżjoni reġgħet ġiet malajr ħammorru. It-tmien l-oħra ma weħlu xejn. Il-Juventus l-akkuża titlob 9 punti, però neħlu 15. Għaliex għax kif raw lil Juventus resqin il-fuq u l-konklużjoni ta' di kollha tkun li l-Juventus jibqgħu barra mill-Ewropa żgur. Aħna nagħmilek mistoqsija antipatika u li qed tiġini f'moħħi issa. Jaf hemm moħbija minn taħt fuq dal-każ. U jekk qed tifhimni Jiena ngħid mhux hemm moħbija, hemm mid kbira moħbija. Eżatt. Din hija ċara illi din hija tpattija mill-UEFA, din hemm mill-UEFA warajha. Dana jaf illi ftit huma l-possibilitajiet li l-Juventus jista' jew l-timijiet l-oħra li qegħdin favur is-Super League jista' jikkastigahom b'xi ħaġa u din hija aġenda kollaborattiva mal-Federazzjoni Taljana għax fl-Italja l-odju li hemm mal-Juventus kulħadd jafu. Dawn insew li se joqogħdu jqisu għax isma' jekk se nerġgħu nagħmlu xi ħaġa l-Juventus se nerġgħu imbagħtu finanzjarjament dawn ma jinteressahomx. L-importanti biex l-affarijiet ikunu ċari lin-nies ngħidulhom il-verità. Dawn ma jinteressahomx. Dawn l-unika sodisfazzjon tagħhom hija li jkissru lil Juventus. Dik hija li u l-dispjaċir li għandi biex inħaffax m'għandniex ħafna ħin, id-dispjaċir li għandi illi tajnihom bli marfa biex isawtuna. U jiena dik qatt ma bsarta aħna inti forsi bħali u minnu daqsi għexna 17-il sena ilu nafu x'għexna il-weġġat rajt meta waqqawna u qatt ma bsart illi ħanerġgħu ikollna soċjetà li nagħtu bli marfa rajt mhix faċli tirbaħ 9 leagues infila, rajt ittella lill-klabb għax il-klabb ħaż volta enormi, u mbagħad f'sempliċi 3 snin timmaniġġja u tippermetti nies mhux kapaċi jimmaniġġjaw klabb azzjenda bħal dak biex jerġajna qegħdin fit-tajn u msebilqin ma' kulħadd. Kulħadd idaħħal f'rasu illi l-Juventus mhux id-diriġenti jew il-managers jew il-plejers, il-Juventus il-miljuni ta' supporters li hawn madwar id-dinja kullimkien aħna li nħallsu l-flus biex immorru narawhom kollha kemm aħna tafu kemm kulħadd jagħmel sagrifiċċji rajt biex immorru narawhom u nimħabba lejn dan it-tim fejn irnexxinna nerġgħu niġu mela sewwa iġġib il-klabb fil-glorja u mbagħad taħseb flok tkompli tikber tagħmel miljun pass lura. Mentri fl-opinjoni tiegħi ma kienx hemm għalfejn, ma għax kieku kien hemm management bil-għaqal, aħna wara Cardiff erġajna kieku bnejna tim u llum mhux 9 leagues infila konna nieħdu 11-12 jekk mhux iktar. Għax l-oħrajn kienu fid-disgrace. Management ħażin. Kull darba taqbes fuq id-diriġenza, Pieru l-aħħar żewġ mistoqsijiet naqadhom f'waħda li huma fuq id-diriġenza. X'inhu l-verdett finali tiegħek fuq il-grupp ta' diriġenza li kellna u x'xenti ġifieri li rriżenjaw u jekk għandek fiduċja fid-diriġenza ġdida li se tbidel l-affarijiet għall-aħjar kemm fuq il-pitch u kemm off the pitch. Ovvja, fuq id-diriġenza li kellna fl-aħħar 3 snin, llum il-ġurnata ma jistax ikollok opinjoni tajba. Ma jistax ikollok opinjoni tajba. Fl-opinjoni tiegħi issa hawn. Kulħadd inkluż Pier fiha? Kif? Kulħadd inkluż? Kulħadd inkluż ejwa u l-ikbar responsabbli ngħidha wiċċi minn quddiem huwa Andrea Agnelli. Kontra qalbi, jiġifieri ninżalu l-kappell tas-suċċessi li ġab bħala President għax illum il-ġurnata xorta ngħid
Buċċi minn qudiem ukoll il-moħħ kien marotta importanti aħna kull meta konna fil-glorja mhux aħna biss, kwalunkwe soċjetà, jekk ma jkollokx direttur ġenerali ta' stoffa li jifhem fil-logħba tesperjenza kbira, diffiċli biex jiġġib is-suċċessi. Tafu x'jien ngħid, tafu meta kellna simil, laqqas ħanejt, minix ħanejt, laqqas irid ngħid, insomma, viċin, Alessio Secco naħseb li kien viċin. Forsi ma wasal biex ma ngħidx kien kapaċi joħroġ minn mument ta' diffikultà kważi sissa iktar minn da, sissa. Right, jiġifieri imma dana letteralment imma niġew ħażin. F'kull nista' ngħid apparti naturalment il-Juventus mbagħad minn affarijiet oħra huma qegħdin ħafna l-qudiem minn oħrajn fosthom il-Kontinassa, il-J Hotel, ġifieri biex dawn l-affarijiet biex ma taħsbux li jiena qed inkun kritiku f'kollox. Għamlu affarijiet tajbin ovvjament. Imma fl-aħjar ħaġa, fl-iktar ħaġa importanti, letteralment ħarbet is-sitwazzjoni mill-idea. Jiena nistaqsi fejn kienet id-due diligence tal-klabb, taċ-ċidija, fejn kienet id-due diligence. Jekk oġġettoraj tista' tagħmlu, imma qed naraw li forsi sa nesaġeraw nerġa' ngħid tinsewx li l-Juventus kwotata fil-borsa, ma tistax tirraġuna inti ġal-pitch biss biex niftiehmu. Tirraġuna bħala azienda x'int kwotat fil-borsa. Mela jien nippretendi li plus id-diriġenza, iċ-ċidija kellu jkollu due diligence li jgħidilhom isma' oj, hemmhekk stop għax jista' jkollna l-problemi biex ma nixalux bozza sfuqna. Right, għax jafu illi jekk nixalu bozza jekk tixel fuq 8 u jkun hemm il-Juventus, fuq l-oħrajn sa tintefa' u fuq il-Juventus ħad tixel floodlight iktar milli jkun hemm ġol stadium. Kulħadd jafa. Kulħadd jafa. Jiġifieri jiena id-displeċi li għandi għal xiex aħna il-Juventus aħna l-Juventus maħniex il-Lecce jew l-Inter. Right, l-Inter marru jagħmlu bond ta' 350 miljun, jiġifieri marru jagħmlu dejn fuq dejn biex iħallsu l-plejers. Right, jien ma nippretendix li mill-Juventus tagħmel ftehim ma' plejers illi ma jirrinunzjaw għal pagament ta' xahar u noħroġ tqarrija jekk vera ħanat il-benefiċċju tad-dubju illi l-plejers jirrinunzjaw għal 4 xhur. Right, meta jinkwotat fil-borża. Għax dak każ ieħor kompletament differenti u ma nafux ħajġri fuq. X'responsabiltaji? Daw il-Juventus. Nerġa' ngħid, maħdix il-karta nissetta il-Juventus. Biex jiġifieri daw l-affarijiet fejn huwa abjad ngħidulu abjad. Fejn issa mbagħad nistgħu niddiskutu kemm trid li moħħhom fina li jaqbdu magħna 100%. Imma għaliex aħna ma tallimniex mill-lezzjoni ta' meta ddew minn fuqna, right, ta' meta ddew minn fuqna. Ma tallimniex u konna niddefendu ruħna b'mod li nagħmlu soċjetà b'saħħitha. Right, li anki sempliċiment illum tara l-programmi, tara il-post fuq Twitter, Instagram ta' ġurnalisti daw letteralment odju versus il-Juventus u ħadd ma jgħidilhom xejn. Ħadd ma jgħidilhom xejn. Right? Għalhekk wasalna saw biex kulħadd ikun jaf għax wasalna saw. Għalhekk għax illum biex issir popolari, issir ġurnalist popolari, mur fuq Twitter u tajjar il-Juventus għax ħadd ma jgħidlek xejn, erħilhom skit risposta. Right? Biex nerġa' niġi għall-kwistjoni, għax inti saqsejtni domanda delikata u għedtlek żgur minn fejn ġejja. Din oħra. Mela meta inti tagħmel plusvalenza jekk jien niġi għandek ngħidlek isma' għandi dil-mejda u qiegħda l-beħ u inti tinteressak. Ngħidlek jiena lejja dina tiswa 500. Right? U inti tgħidli isma' jiena lejja ma tiswix daqshekk. Tiswa 250, imma mhux problema, intik 250 u niddikjarawha 500. Mela il-ħażin ma mitux jiena biss
Għamiltu inti miegħi. Żgur. Għamiltu inti miegħi. Di sieħeb ta' Calciopoli, mela l-Juventus waqgħu Serje B. U di sar referis liberati. Mela fejn kienet ma' min sar il-ħażin. Ma' min sar il-ħażin. Ġifieri, niġu nibqgħu għax ma tispiċċa qatt. Żgur le Il-kwistjoni Super League, pereżempju, li llum qegħdin f'dan il-ħasil kollu, dina oħra. Mela akkwistajt pożizzjoni bħal dik flieka fejn tista' iġġib ċertu saħħa, ċertu mhux qed ngħid poter biex tintuża fil-pieċ imma jkollok sej qawwija fl-Ewropa. Right? Dik waħda. Tmur għall-gwerra kontra is-soldati tad-dinja kollha. Mhux qed narak għali. Kompli hawnhekk qiegħed. Tmur għall-gwerra kontra is-soldati tad-dinja kollha. Tidher inti għal kulħadd biex kulħadd ikun der Anjelli għal kulħadd. Kulħadd kif ra il-pandemonju li nqala ħarab lem, ibda mill-klabs Ingliżi, ħarbu lem. U baqa il-lider tagħha l-biċċa xogħol. Tisimgħu xi ħaġa fuq ir-Real Madrid u l-Barcellona? Tisimgħu xi ħaġa jew xi dikjarazzjoni ta' ċaferin kontra Real Madrid u l-Barcellona? Però mbagħad allura dik ma tiġix bħalma dan il-kumment li għaddejt inti l-ewwel mhux kumment huwa fatt. Li l-Federazzjoni Taljana ma jinteressaħiex u hi l-unika federazzjoni naħseb jien fid-dinja li tagħmel sabotaġġ lill-klabb tagħha stess. I mean, disciplina jrid ikun hemm, alright, imma mhux dan it-tip fejn qed tgħid inti stess ukoll u naqbel miegħek li m'hemm l-ebda liġi kontra jekk niġu f'dan. Is-sena nibqa' l-fatt li minn żbalja naturalment f'kull ħaġa hekk irid jirrispondi għar-responsabilità tiegħu. Imma skużi, f'affarijiet li m'għandhomx jaqsmu mal-pitch, Xiġifieri jeħel il-pitch. Skużi. Jekk inti tkun serju, jekk nikkastiga jiena, jekk qegħdin fil-ħażin, jekk temmen li hemm il-ħażin, nikkastiga l-individwi, ngħidilhom daw ma ħaqhomx iktar ikunu f'dal-ambjent. Untihom sentenza eżemplari. Mhux nipprova inkisser il-klabb jekk ma jkunx hemm x'għandu x'jaqsam il-pitch. Għax il-pitch jekk inti meta taw naqsu l-15 punt, mhux biex ġew kastigati d-dirigenti, ġew kastigati il-players. Żgur. U jiena m'iniex qiegħed biex noqgħod imbeżza imma dan għadu biss il-bidu. Jekk xi ħadd jiena nispera bħalkom il-15 punt jirnexxielhom fil-kwoni biex kulħadd għax jidher li hawn anke mill-post li nara fuq Facebook tal-klabb jidher li hawn minn mhux qed jifhem għadu. Il-15 punt il-kwoni mhux tnaqqashom tista' jew tneħħihom jew tħallihom hemm. U biex kulħadd ikun jaf ukoll, diffiċli illi l-kwoni tbiddel sentenza. Toddhom fuq subajk. Għax il-kwoni m'intix ħadd tmur u toqgħod tgħidilhom isma'. Għax dil-karta murilkom x'ta' u għax da hekk u hekk. Daw iridu jsibu xi ħaġa l-avukati tal-Juventus qabel imorru l-kwoni iridu jsibu xi ħaġa illi l-akkuża mxiet ħażin fil-proċess bħala dati bħala hemmhekk jista' jkun hemm iċ-ċans, il-bqija m'hemmx ċans illi jitnaqsu dawn il-15 punt biex kulħadd ikun jaf. U mbagħad xi jiġri wara jekk imorrux il-qorti tat-tar, jekk imorrux il-qorti Svizzera, ġifieri mbagħad hemm storja dana naħseb illi għandna sas-sajf għaddejjin, 99% għandna għax dana il-Juventus. Alla ħares jiqfu għaw il-Juventus, alla ħares jerġgħu jiqfu għaw. Jista' jkun Pier, però sa frattant jekk indumu sas-sajf fil-lik ikun laħaq spiċċa, 15 punt ikun għadhom hemmhekk. Fil-fatt, jekk innotajt xi ħaġa li m'oġbitni xejn, fuq tal-pagi talab deroga ta' 40 ġurnata. U t-timing huwa eżatt biex jara x'ta jiġri mill-kwoni. Jara l-Juventus kif ħajaġixxu biex jekk li jista' jkun ineħħulhom dak il-15 punt bil-garanzija illi l-pjena tal-pagi tkun id-doppju. Opinjoni tiegħi, jiġifieri imma l-affarijiet jidhru ċari.
dini ġejja vendetta minn dawk il-kbar, fl-opinjoni tiegħi. Ġifieri nerġa' ngħidlek tajna marfa biex nissawtu. Tajna marfa biex nissawtu u jiddispjaċini nerġa' ngħid illi l-ikbar responsabilità fiha hija tal-President. Dispjaċini ngħid għax jiena għandi stima kbira lejn familja Agnelli. Familja Agnelli tat ħajjita għal Juventus, però fl-opinjoni tiegħi jiena apparti li llum Agnelli l-isem fadal Agnelli għax illum il-poter tal-familja qiegħed fidej John Elkan, fidej l-Elkan, jiġifieri ftit għandu sej, Andrea hemmhekk, u xorta nibqa' ngħid l-imħabba u l-kapaċità u l-istil ta' tmexxija li kellhom Gianni u Umberto diffiċli ħafna biex insibuha. Għamiltlek mistoqsija tal-aħħar u nixejt kwiġiba u tispiċċa bija Pier. Għandek fiduċja fid-diriġenza ġdida li mhux biss tirraġġa dal-każ u jekk ma tirraġġax dal-każ għax permett ngħidu l-affarijiet jidhru komplikati li jagħmlu l-affarijiet jimxu b'mod iktar għaqli l quddiem. Li l-affarijiet ħajimxu iżjed baqal m'għandix li x'kien dubju għaliex min tpoġġa huma nies illi fej jidħlu azjendi dawn huma n-nies tal-kumpanji tal-Exor. Dawn huma n-nies ġifieri li jieħdu ħsieb il-finanzi, il-pariri u kollox, ġifieri dawn huma anki ċidja li nħatar ġifieri dawn huma tekniċi biex li ġara ma jerġax jiġri u biex kemm jista' jkun inkunu nafu kif għandna niddefendu ruħna. Ġifieri jekk tgħidli fuq tmexxija mbagħad ta' management tat-tim, ta' players, ta' eċċetera. Fejn għandha x'jaqsam il-pitch, jiġifieri. Jiena nemmen li għad iridu jiġru xi affarijiet sas-sajf jerġgħu jinbidlu xi affarijiet żgur ikun hemm żgur dħul ġdid ta' persuna jew tnejn naħseb illi żgur għalkemm Francesco Calvo huwa bniedem bravu wkoll, ġifieri, imma ma narax illi jista' jaġixxi waħdu, ġifieri dana żgur jiena fl-opinjoni tiegħi. Fl-opinjoni tiegħi bħal ħafna wasal iż-żmien l-ewwel nett ta' persuna Juventina bis-serjetà li għexet il-Juventus li mar fl-infern għal-Juventus, qed nirreferi għal Alessandro Del Piero ġifieri. Alla ħares ma jiġix imsejjaħ f'dan il-mument. Mhux qed ngħid issa imma viċin is-sajf jekk għandu jissejjaħ diġà hemm il-kuntatti żgur, jiġifieri 100%. Però żgur li hemm bżonn ta' direttur sportiv espert ftitaw fl-opinjoni tiegħi, ftitaw u kif in is-sitwazzjoni min huma diffiċli jiċċelqu minn fejn qegħdin. Però wasal iż-żmien li jkun hemm dak il-bniedem illi jaqgħad it-tim mas-soċjetà. Jekk ma jkunx mhux ħajkun hemm bniedem li jiġbor dak il-feeling u jagħti idaħħal dik il-Juventinità fil-plejers u fil-plejers tal-futur naħseb ma tantx ħanoħorġu malajr minna s-sitwazzjoni. Jalla mhux hekk imma ġifieri dan huwa żmien illi ħajiddeċiedi jekk il-Juventus jerġgħu jiġu lura glorjużi u rebbieħa kif kienu f'qasir żmien jew inkella se nieħdu tul aktar ta' żmien. Naqbel miegħek Pier, grazzi tal-intervent tiegħek minn ftit minuti domna nofsija kważi hawnhekk. Grazzi tal-ħin tiegħek ġifieri. Aħna nkomplu naġġornawkom għal min qed isegwina fil-ġimgħat li ġejjin, ovvjament tkompli d-diskussjoni fil-grupp tagħna u hekk ġifieri u naraw ovvjament x'ħajkun qed jiġri fil-qrati wkoll. Ovvjament inkomplu nsegwu t-tim tagħna. Għalissa nirringrazzjawkom u grazzi tal-li segwejtu. Grazzi għalek u nsalli għal kulħadd għal kull min ħajkollok mistieden fil-podcast. Grazzi l kulħadd.